Il-Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali, l-FSWS, ippubblikat affidavits li saru minn żewġ professjonisti tagħha, Jody Baldacchino u Pavel Kuxkieri, dwar involviment tagħhom f'rapport li Nicolette Girshi għamlet fil-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija nhar 22 ta' April fil-għaxija fil-konfront tal-eks sieħeb tagħha Edward Johnston. Iż-żewġ risk assessors tal-FSWS qalu li fil-preżenza ta' surġentu kuntistabbli spjegaw lis-Sinjura Girshi li la darba kienet qed tagħmel rapport ta' vjolenza domestika hija intitolata biex tagħmel risk assessment. Qalu li wara li spjegawla x'involvi dan l-eżerċizzju fejn huma jevalwaw ir-riskju li hemm u wara li dielet li fehmet x'inhuwa risk assessment, iż-żewġ professjonisti tal-FSWS qalu li Nicolette Girshi qalet li ma tħoss il-bżonn li għandha tagħmel risk assessment, anke għaliex qalet li r-rapport tagħha huwa dwar fastidju u insulti. Qaltilhom ukoll li hemm il-possibilità li l-eks sieħeb tagħha ma jinstabx Malta iżda l-Irlanda. Iż-żewġ risk assessors qalu li spjegawla li d-deċiżjoni hija tagħha u jekk tibdel fehmta għandha tinformhom u jibdew analiżi ta' riskju minnu fih. Qalu li s-Sinjura Girshi reġgħet qaltilhom li ma kinitx qed tħoss li tinsab f'riskju. Skont il-proċedura, f'ċirkustanzi meta persuna tagħżel li ma tagħmilx risk assessment, tintalab li fil-preżenza tal-Pulizija timla formola li rrifjutat dan is-servizz. Fil-formola li ġiet ippubblikata mill-FSWS, Nicolette Girshi kitbet li fil-preżent ma taħsibx li tinsab f'riskju u qalet li r-rapport tagħha huwa bbażat fuq fastidju u insulti. Kompli tgħid li jekk jiġri xi ħaġa ġdida tirrapporta. Wieħed mill-professjonisti tal-fondazzjoni speċifika li s-Sinjura Girshi imliet din id-dikjarazzjoni weħida mingħajr ebda intħil dwar x'għandha tikteb. L-FSWS qalet li l-affidavits jikkonfermaw li fl-ebda ħin l-impjegati tagħha ma qatgħu qalb is-Sinjura Girshi milli tagħmel risk assessment. Il-Fondazzjoni qalet li din kienet l-unika okkażjoni fejn impjegati tal-FSWS kellhom kuntatt ma' Nicolette Girshi u rrimarkat li l-formola li imliet hija stess tikkonferma li kienet għażla tagħha li ma tagħmilx ir-risk assessment. Il-Fondazzjoni ppubblikat ukoll statistika dwar kemm persuni jażlu li ma jagħmlux risk assessment, waqt li żdiedu dawk li aċċettaw dan il-proċess fi kważi terz tar-rapporti li saru fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena, il-persuna involuta ma aċċettax li jsir risk assessment.